Bewsa mingħajr tannieqa, donna warda mingħajr fwieħa. Il-papa ta' Nina kien iħobb jagħti xi sorpriża kultant lil mama. Daqqa jġibilha kaxxa ċikkolatini mill-ifjen li ħafna drabi kien jispiċċa jikolgħu minħabba li l-mama dejjem għaddejja bid-dieta. Drabi oħra kien jieqaf tal-ħanut tal-fjuri u jixtri bukkett fjuri imżewwaq ta' kull lewn. U drabi oħra kien saħansitra jixtrila xi rigal ieħor bħal xi soft toy sabiex tkun tista' żżejjen bih. Fi ftit kliem, il-papa ta' Nina kien raġel romantiku li skont kliem il-mama ftita tawn bħalhom. Kemm kienet tieħu gost il-mama meta alla rrieda iġibilha xi ħaġa. Mhux għax kienet xi mara materjalista u tħobb ħafna rigali, iżda kienet tapprezza immens li żewġha kien ħaseb fiha. L-importanti li mar-rigal ikun hemm inkluż bewsa u tannieqa kbira, għaliex kif tajt il-mama, bewsa mingħajr tannieqa, donna warda mingħajr fwieħa. Kien ilu ftit ma tirċievi xi sorpriża l-mama, iżda dakinhar kien jum l-anniversarju taż-żwieġ tagħhom u l-mama kienet fuq ix-xwieg sabiex tara x'kien ippreparala l-papa. Hija wkoll bdiet taħseb x'tista' tagħtih u ddeċidiet li tpenġilu fuq karta ritratt tal-familja. Il-mama meta kienet iżgħar kienet tpinġi mhux ħażin. Għamlet żmien twil tmur titgħallem it-tpinġija ġewwa l-iskola tal-arti u għalkemm kienet ilha li qatet din in-namra, xorta waħda kienet għadha tiddelitta sew fit-tpinġija. Malli Nina telqet lejn l-iskola, intefet minnu fih sabiex tibda tagħmel dak li kellha f'moħħha. Għażlet ritratt mill-kollezzjoni li kellhom f'album ta' ritratti u qabdet lapes u karta sabiex tpinġi r-ritratt. Kellha paċenzja kbira tipprova tpinġi dak li kellha qudiemha. L-ewwel tpinġija ma dirilix li kienet tajba. Afġitha u ramita fl-art warajha, bil-ħsieb li tiġbor kollox malli tlesti. Lanqas ta' warajha moġbita, afġitha wkoll, wadbita lura u reġgħet bdiet. Wara ħafna ħin mhux ħażin u munsel karti mafġin warajha, il-mama lestiet it-tpinġija li kellha f'moħħha. Kienet kuntenta ħafna li fl-aħħar irnexxiela. Qabdet dik it-tpinġija u marret poġġieta fuq il-mejda tal-kamra tal-ikel tistenna li l-papa ġej. Madam xwisq ma tfaċċa lura mix-xogħol. Malli ra tpinġija tajġ kemm ħagost u qalilha li għad għandha ida tajba l-arti. Bisa waħda fuq wiċċa u baqa' sejjer fil-kamra tal-banju biex jinħasel. Il-mama baqgħet iċċassata għax il-papa kien ġie bidu fidu. Kemm qabada dwejjaq kif jista' jkun li l-papa nesa li kellhom l-anniversarju taż-żwieġ. Minnu fih tfaċċat Nina u hawn il-papa reġa' ġie lura b'ċurkett sabiħ fidu bħala rigal lill-mama. X'sorpriża dik! Mela ma kienx nesa, kemm ferħet il-mama, malajr bisitu wanqitu sew magħha lill-papa, għaliex bħalma tgħid bewsa mingħajr tannieqa, donna warda mingħajr fwieħa. Tifsira, ir-rigali huma sbieħ u kulħadd jieħu gost bihom, iżda rigal mingħajr imħabba ma jiswa xejn, għaliex mhux dak li taqla jgħod iżda l-intenzjoni u l-ħsieb.